Merħba, jina Mario Xvirep nselmilkom nilqakom għal-programm Ras Imbras. Illum se nkunu qegħdin nanalizzaw ix-xejriet li joħorġu minn stħarriġ li sar dwar l-użu tal-internet u social media f'Malta. L-istħarriġ sar mill-Kamra tal-Kummerċ, mill-Malta Chamber of Commerce, minnu joħroġ pereżempju l-social media kull ma jmur qed tiżdied, lin-nies dejjem ifittxu aktar apps ta' entertainment, dejjem ifittxu aktar li jixtru minn fuq l-internet, aktar milli biex jinformaw Fil-verità huma sa ċertu punt riżultati li konna nistennew, konna nafuhom, konna nħossuhom dawn l-affarijiet, imma n-numri mbagħad jibdew jagħtuk indikazzjoni ta' xejriet fejn qegħdin u nibdew nikkwantifikaw in-nies kemm verament qed jagħmluhom dawn l-affarijiet. U biex nanalizzaw dan l-istudju għandi miegħi Rachel Attard mill-Malta Chamber of Commerce. Sellimlek Mario, semmija. Għaliex il-Kamra tal-Kummerċ tħoss li għandha tikkummissjona studju bħal dan l-ewwel? Il-Kamra tal-Kummerċ flimkien mal-Miskow deċidejna li nagħmlu dan it-tip ta' survey għaliex aħna għandna membri tagħna illi iktar ma jiżdied iktar qegħdin jużaw il-pjattaformi differenti tal-midja soċjali. U ħassejna li huwa obbligu għall-membri tagħna li aħna tinsiex li nirrappreżentaw il fuq minn 80% tas-settur tal-employers f'Malta, ħassejna li huwa d-dover tagħna li nagħtuhom ftit stampa ċara tal-pubbliku x'qed juża u fejn il-ġenerazzjonijiet li ġejjin iridu jmorru. U allura deċidejna li nagħmlu dan is-survey flimkien mal-Miskow. Però ċertu affarijiet li joħorġu minnu daw konna nħossuhom li s-social media aktar mit-televiżjoni u mir-radio l-gazzetti jħadu daqqa kbira, li n-nies jużaw l-internet biex jixtru biex jieħdu gost. Vera, però wkoll hemm affarijiet ta' trends li huma ġodda. Pereżempju, tal-etajiet bejn 16 u 24 sena rajna li hemm żieda sostanzjali għal dak li huwa kontenut viżiv. Iridu ħafna u ħafna iktar kontenut viżiv. Ma jeħdux gost jaqraw. Ma jħobbux jaqraw, ma jridux jaqraw, u allura di tpoġġi, pereżempju, kemm let's say media houses illi ovvjament daw ma jħobbux jaqraw, allura l-istorja tkun iqsar, jew l-istorja tkun iktar b'mod viżiv, ġifieri l-mod ta' kif tippreżenta. Imma jekk inħarsu lejn is-settur tax-xogħol, da jfisser illi jekk inti għandek business tar-retail, let's say tbeħ il-ħwejjeġ inti aħjar tpoġġi ħafna iktar videos, kontenut viżiv, milli actually tgħidilhom min xi x'inhu magħmul il-ħwejjeġ. Mela, meta konna żgħar kien hawn ħafna tfal kienu jgħidlhom aqra x'importanti li taqra u forsi ma kienux effettivament jaqraw daqskemm kien mistenni minnhom, isna qegħdin naraw l-istess trend. Fil-passat biex iwasslu messaġġ il ċertu nies kienu jagħmluhom mhux il-billboards imma fil-Knisja kont issib il-pitturi biex jirrakkuntawlhom l-istorja x'in-nies ma kinux jafu jaqraw. Erġajna morna lura. Ma ħanix wisq il-bot. Erġajna morna lura infatti. Għamilna 360. Le, ekku, u fil-verità hija dik. Infatti, waqt il-konferenza anke meta l-lonċejna dan is-survey, waqt panel discussion li kellna, ħarġet ċara li il-medja soċjali għandha tintuża terġa' b'mod organiku, ġifieri kif bdiet oriġinarjament. Jiġifieri kif bdiet oriġinarjament li inti tella ritratt u jekk hemm bżonn ittella video jew iġġiex ritratti jew tlieta u s-sentenza tkun ġast verament sentenza. Daqshekk, jiġifieri l-element ta' qari irridu kemm jista' jkun innaqsuh. Però hemm fenomenu interessanti li social media ma biss f'pajjiżna ngħidu li social media tintuża il fuq minn 91%, ġifieri prattikament il-popolazzjoni kollha. Allura bħalissa l-employer għandu challenge għaliex għax jrid jattira l-ġenerazzjoni li tiela, però fl-istess ħin irid iżomma dik il-cohort. U allura hemmhekk irridu nagħmlu bilanċ ta' post. Ekku, u fil-fatt minn dan l-istħarriġ joħorġu differenzi mhux biss bejn żgħażagħ mhux ngħidlek tfal, għax mhux suppost jużaw is-social media, ma bejn żgħażagħ u adulti, saħanseta bejn irġiel u nisa differenzi. Iva, l-ewwel in-nisa huma l-iktar users li jużaw social media. Iktar mill-irġiel. Iva, aħna iktar nużawha minnkom. U raġuni qed naraw li anke pereżempju jiffollowja aktar blogs, jiffollowjaw in-nisa jiffollowjaw aktar dak li huma pereżempju din upcoming TikTok, pereżempju, mentri l-irġiel qed naraw li għadhom iktar tradizzjonali fl-użu tagħhom, ġifieri jużaw social media ovvja, imma għadhom isegwu r-radju, għadhom isegwu t-televiżjoni. Allura hemmhekk again ħafna inqas ikolli ngħid, ġifieri 87% huma dawk li jużaw social media, imma mbagħad it-televiżjoni 37%, 37%. U hemmhekk hija challenge tagħna li naħdmu f'din l-industrija li rridu narfu
nittraduċu dak li nagħmlu hawnhekk imbagħad għas-social media. Eżattament. Illum ġifieri jekk inti trid tikkomunika, jekk inti employer, jekk trid tikkomunika mal-udjenza tiegħek u dejjem iżomm it-target audience tiegħek, illum is-social media is your key. Però l-fatt li l-smartphone u social media saru iktar importanti mit-televiżjoni u mill-gazzetti, lilek xi tgħidlek dwar is-soċjetà? Ikkummentajna dwarha fis-sens isma' qed nerġgħu mmorru kif konna fil-passat, imma mhux neċessarjament dik tgħidlek għaliex it-teknoloġija nbidlet, tgħidlek forsi li m'għandniex biżżejjed ċans biex naqbdu ktieb u naqrawh minn qoxra sa qoxra, biex l-aħbarijiet naraw verament x'inhu jiġri madwarna u sempliċement naqraw sentenza u minna li nafu x'inhu jiġri. L-ewwel nett qed tpoġġi żewġ challenges u aħna l-Kamra tal-Kummerċ din ħafna midrabi nenfasizzawha. Għandek iċ-challenge li inti biex teduka lin-nies mhux neċessarjament trid il-ktieb tradizzjonali, imma dak il-ktieb jista' jiġi trasformat f'dak li huwa tablet u tagħmlu iktar interattiv biex inti tattira aktar lin-nies. Illum m'għandix għalfejn nallem lilek, però żgur li llum hawn kotba pereżempju audio viżivi. Ġifieri tista' waqt li qed jaġġu l-karozza stuck in traffic tista' tuża lilu tisma' l-ktieb u xorta qiegħed tisma' l-ktieb. Però jekk inħarsu lejn mistoqsija tiegħek illum l-ikbar sfida u din il-Kamra tal-Kummerċ għamlitha f'konferenza kważi bħallum sena, għal żmien sena kien f'Marzu, hija l-edukazzjoni. Iċ-ċavetta ta' da kollu għal edukazzjoni biex nirrispondi d-domanda tiegħek. L-edukazzjoni llum f'Malta hawn diskrepanza enormi bejn dak li qed tirrikjedi minna s-soċjetà, bejn dak li l-employer qed jistaqsi għaliha u bejn dak li qed toffri l-edukazzjoni. L-edukazzjoni qiegħda detached fil-verità minn dak li mir-realtà. Jiġifieri aħna l-itfal tagħna ma ndoħħlulhomx l-użu tat-teknoloġija f'kull suġġett u aħna fil-pre-budget document tagħna semmejniha di. Daħlu l-użu tat-tablets, tat-teknoloġija f'kull suġġett, mhux ICT biss, mhux computer lesson biss, imma f'kollox. Il-verità llum it-tfal ma jafux jirriċerkaw Mario. Illum it-tfal jafu jużaw tablet, jafu jużaw smartphones, jafu jużawhom kollha daw, kważi jitwildu jafu jużawhom. Jiggoogljaw probabbilment ukoll. Però mhux kapaċi jagħmlu differenza bejn dak is-sors li hu tajjeb u s-sors li hu ħażin. U jien naħseb li hemmhekk is-sistema edukattiva qed tonqos ħafna lill-ġenerazzjonijiet li tilgħin. Però anke mill-istariċ innifsu toħroġ ukoll differenza bejn social media, bejn Facebook u Instagram pereżempju. Anka l-udjenza min juża. Ekku, appuntu l-udjenza min juża. Iva, ġifieri dawk li għandhom minn 50 sena l fuq jippreferu iktar pjattaformi bħal Facebook u bħal LinkedIn għax għandhom ironikament għandhom il-kliem tradizzjonali. Għandhom il-kliem, ġifieri dak li kien jingħad fil-passat fil-Pjazza tar-Raħal issa ġie xxiftjat fuq Facebook, però iż-żgħażagħ le, iż-żgħażagħ iridu iktar videos, iktar influencers u din ukoll ħarġet fis-survey. Influencers u brand ambassadors, speċjalment għal min huwa employer, huwa mod ta' kif inti tinvesti fihom daw. Ir-reklamar fuq daw il-pjattaformi, 66% tal-utenti tal-users jafsu fuq ir-reklami. Hekk joħroġ mill-istarriġ, pratikament żewġ terzi. Xorta mlok għal tkabbir. Xorta mlok li nippruvaw ninfluenzaw iktar lin-nies. Qed issemmi l-influencers ukoll pereżempju. Mill-użu tar-riklami qed issa ġifieri. Bla dubju ta' xejn, ir-riklami qed jħallu ħafna effett, ġifieri fejn qabel forsi. Dejjem kienu fil-verità. Dejjem kienu, preċiżament, però fejn qabel forsi fuq YouTube kont tagħmillu skip biex tara dak li inti tixtieq tara u għadek tista' tagħmilha, jidher illi iż-żgħażagħ illum qegħdin jifqu iktar fuqhom dawk u jarawhom iktar il-ġenerazzjonijiet ta' bej 16 u l-24 sena. Infatti fil-konferenza niftakar staqsejt lill-professur Franco Kurmi jekk din it-trend ta' minu bħalissa bej il-bracket ta' 16 u 24 sena. Daw dil-ġenerazzjoni meta ħad tikber u x'se jibqgħu jsegwu l-istess trend jew inkella se jbudlu l-mudell tagħhom. Fil-fatt il-mistoqsija hi jekk u ma nistgħux inwiġbuha issa naħseb jien fil-verità, il-mistoqsija hi li daw iż-żgħażagħ ta' bej 16 u 25 sena inti ħadthom sa 24 sena li bħalissa qegħdin isegwu ċertu tip ta' media, ta' social media, 20 sena oħra jaqilbux għall-media bħat-televiżjoni kif tkun ittrasformata dak iż-żmien. Probabilment ma nistgħux inwiġbu għalissa. Le, però il-professur Kurmi jisħaq illi trends fil-passat, l-istorja fil-passat uriet li jekk inti bdejt pattern f'ħajtek dejjem komplejt tużaħ. Allura jfisser li dawk ta' 16 sena se jkomplu jaraw il-videos anka meta jkunu 50 sena huma.
Il-COVID, mela, meta faqqet il-COVID, bdejna ngħidu forsi Malta iktar tard minn postijiet oħrajn nisma' in-negozji hemm bżonn jibdew jużaw iktar l-internet, imorru digitali, imorru jibdew jbijaw. Dil-qalba kien seħħet fl-opinjoni tiegħi tara kull imkien anke n-nies saru ħafna iktar iħallsu bil-cards f'postijiet differenti, apparti li jridu jużawhom online. Però x'bidel iktar il-COVID f'dan ix-xenarju? Ara, Mario, il-Kamra tal-Kummerċ rat li kien hemm żieda straordinarja ta' nies li ovvjament telqu marru kompletament fuq pjattaformi, websites b'mod diġitali. U nżammet din? Mela, inżammet, però l-problema hija li ġiet statika u aħna hemmhekk fejn qed nippruvaw ninċentivaw lill-employers biex ibidlu il-mudell tagħhom u jkomplu jinvestu b'mod teknoloġiku. Għaliex, one għaliex għandek iktar trasparenza, two għandek iktar tkun iktar effiċenti fix-xogħol tiegħek, three għandna l-problema tal-riżors uman illi mhux qed insibu biżejjed ħaddiema u allura t-teknoloġija meta qed tinvesti fiha ħatejnek mhux kważi ħadd irreplace ma ħatejn ħafna il-riżors uman u r-raba ħaġa hija li inti tattira lill-klijenti tiegħek u klijenti ġodda biex jagħmlu użu mill-prodott tiegħek. Ġifieri kultant żmien tibdel it-teknoloġija li qed tuża wkoll dik aħna dak li qed nippruvaw anke kemm tinsiex li l-Kamra tal-Kummerċ 50% hija għandha public partnership ma' TechMT. U dik saret oriġinarjament b'dak il-ħsieb għaliex rridu ninċentivaw u rridu ngħinu ħafna n-negozji tagħna jagħmlu din il-qalba. Fuq di tal-COVID, Mario, infatti il-retail outlets, b'mod speċjali ġifieri supermarkets daw li jbiegħu prodotti jinnaf, imbejjet, eccetera, daw għamluha malajr il-qabża kellhom bil-fors jagħmluha malajr biex jibqgħu jeżistu finalment milli tmur fil-ħanut. Illum jgħidulek illi jekk mhux ħajkomplu jinvestu fiż-żewġ outlets dak virtuali u dak fiżiku, ġifieri the hybrid model, il-klient għadu jrid l-element fiżiku. Però ma ninsewx ukoll il-fatturi esterni li jolqtu social media, ġifieri social media u l-internet per se huwa importanti għaliex illum għandna fatturi ġodda fejn qabel kellna l-COVID, illum għandna it-traffiku, illum għandna l-ħin li ma nistgħux mhux dejjem il-leħqu allura aħna lina aktar faċli nagħmlu online shopping. Il-ġenerazzjoni li ħareġ interessanti hija li 62% ta' daw li wieġbu s-survey meta jixtru prodotti minn fuq online products jixtruhom lokalment. Ġifieri dik tajjeb anke l-ekonomija. Interessanti wkoll, Malta mhux bozza, Malta mhux vakum. Għandna idea kif inqabblu ma' stati membri oħra tal-Unjoni Ewropea, pereżempju. U fejn jidħol online shopping, fejn immorru tajjeb ħafna l-istatistika eżatt ma nafiex, però li nista' ngħidlek huwa li iva meta mqabbla mal-Ewropa, l-użu tal-internet f'pajjiżna huwa wieħed għoli u l-użu tal-internet shopping online huwa wkoll wieħed għoli, ġifieri nikkomparaw tajjeb ħafna. Kif se jintuża dan l-istarriġ mill-Kamra tal-Kummerċ? L-ewwel nett se nkomplu fuq dan l-istarriġ aħna se nkomplu nibnu, ġifieri l-ewwel nett se nerġgħu nirrepetuh ftit tal-xhur oħra biex naraw komplewx it-trends jew le. It-tieni ħaġa anke l-użu tal-membri tagħna, ġifieri aħna pereżempju diġà morna qassamnieh lill-membri tagħna u anke se nużawh biex tkompli ssaħħaħ l-argument tagħna li jekk inti ma tinvestix bħala employer fid-diġitalizzazzjoni, allura se jkollok sfortunatament xi ħaġa nieqsa biex tikkompeti. Rachel Attard mill-Malta Chamber of Commerce, grazzi ħafna tal-inkontmi għal-programm Ras Imbras. Ras Imbras kuljum fit-3 ta' war nofsinhar, imtenni fis-6 nofs ta' filgħaxija u ssibuna fuq YouTube. Nsemmilkom.